Il-Maltin jemnu li l-Prim Ministru Joseph Muscat jista' jiġġieled il-korruzzjoni iktar mill-kap tal-Oppożizzjoni. Dan skont tħarriġ ieħor tal-Mod Today li wera kif anke fejn tidħol l-ikbar kampanja li qed jipprova jimmonta Simon Busuttil, Joseph Muscat jibqa' fdat iktar minnu. Fl-aħħar erba' snin Simon Busuttil imbarka fuq kampanja bil-għan li daħal f'moħħ in-nies li f'Malta hawn biss korruzzjoni. Proġetti kbar bħall-impjant tal-gass prova jorbothom mal-korruzzjoni, anke jekk imbagħad irriżulta li l-allegazzjonijiet tiegħu sfumaw fix-xejn, fosthom biċ-ċertifikat li kollox sar tajjeb minn istituzzjonijiet Ewropej. L-istess ġara fatt ta' każi oħra. Iżda minkejja li jitkellem ħafna dwar korruzzjoni, jidher ċari li huma fil-minoranza in-nies li jemnu li Simon Busuttil għandu l-kredibilità li jiġġieldilha. Anke fost dawk imsejħa bħala switchers, hemm iktar fiduċja li Joseph Muscat huwa l-aħjar miż-żewġ mexxejja politiċi biex jiġġieled il-korruzzjoni. Fil-fatt hawn huma 7% iktar dawk li jpoġġu l-fiduċja tagħhom fil-Prim Ministru. Skont l-istess ħarriġ switchers huma dawk li l-iktar jagħtu peace lill-ġrieda kontra l-korruzzjoni meta jiġu biex jażlu l-vot tagħhom. Il-Gvern preżenti ħa passi konkreti u bla preċedent biex jiġġieled il-korruzzjoni. Fost oħrajn daħal il-liġi tal-whistleblower biex jipproteġġi l-min jikxef il-korruzzjoni. Neħar preskrizzjoni fil-każi ta' korruzzjoni minn politiċi biex dawn jibqgħu responsabbli għalhem ilhom tul omorhom u daħal il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Prova oħra ta' kemm qed tittieħed bis-serjetà ġlieda kontra l-korruzzjoni hija l-ħidma tal-Kummissjoni kontra l-Korruzzjoni li ngħatat l-għodda biex taħdem, tant li wara li f'ħames snin kienet għalqet biss rapport wieħed, il-Kummissjoni kif komposta issa għalqet 10 rapporti f'sentejn, wara li sabet 11 rapport pendenti.